Fit-3 ta' Awwissu, fil-ġurnata magħrufa bħala l-Jum Dinja Trappjan tal-Qalb, diversi persuni naqdu flimkien sabiex iqajmu kuxjenza dwar id-donazzjonijiet tal-organi. Ta' minħabba li f'Malta sfortunatament għad għandna nuqqas kbir ta' donaturi tal-organi. Din il-kampanja ġiet xprunata mill-attriċi Lara Zoppardi permezz ta' filmat fuq il-midja soċjali fejn użat il-pjattaforma tagħha sabiex tqajjem kuxjenza dwar il-bżonn ta' aktar donaturi tal-organi f'Malta. F'din il-kampanja pparteċipaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u x-Shadow Minister tas-Saħħa Jidrin Dalija. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li dini waħda mill-isbaħotijiet li tista' tagħmel fil-ħajja u semma kif ta' 28 sena u flimkien ma' Sinjura Grech kienu rreġistraw sabiex isiru donaturi tal-organi biħsib li huma jkunu jistgħu jsalvaw ħajja meta huma jiġu neqsin. Li tagħti parti minnek huwa x'aktar xwed mill-isbaħotijiet li tista' tagħmel. Meta kelli 22 sena l-mara u jiena dak iż-żmien konna b'narajjes irreġistrajna ruħna biex inkunu donaturi tal-organi. Dal-aħħar sirt naf illi jeħtieġ li nerġa' nirreġistra ruħi din id-darba ħalli b'mod uffiċjali nkun donatur. Għalhekk il-mara u jien iddeċidejna li nkunu donaturi. Inti wkoll tista' tagħti parti minnek biex ħadd ieħor jgħix jew jgħix aħjar. Min-naħa tiegħu Jidrin Dalija sostna li hu importanti immens li titqajjem kuxjenza fuq din it-tip ta' donazzjoni filwaqt li ħeġġeġ lil kulħadd jirreġistra sabiex isir donatur. Illum nfakru World Heart Transplant Day. U f'din il-ġurnata x'ngħidu xi affarijiet biss jew nippruvaw nżidu l-awareness imma ejja nagħmlu xi ħaġa pożittiva xi ħaġa ta' vera li tista' salva ħafna ħajjiet. Kull minn għala 16 sena jista' jagħti l-kunsens tiegħu jinkiteb biex wara mewtu iħalli l-organi tiegħu il-ħadd ieħor li jkollu l-bżonn tagħhom. Żommu f'moħħkom li persuna waħda li tinkiteb tista' salva sa 8 ħajjiet. U naħseb din hija waħda mill-iktar affarijiet b'saħħithom tajbin li nistgħu nagħmlu. Huwa ġest li lilna ma jswilna xejn ħlief li nġeddu l-ħajjiet tal-oħrajn. Meta wieħed jirreġistra biex isir donatur u jkun qiegħed jagħti l-kunsens tiegħu biex meta jmut, l-organi tiegħu jintużaw sabiex tiġi salvata ħajja oħra. Tant li persuna waħda tista' ssalva l-ħajja ta' 8 individwi. Kull min għandu l-fuq minn 16-il sena jista' jirreġistra biex isir donatur tal-organi fuq organdonation.gov.mt.